inut li jiena, ħanitkellem jiena bħala li ma jien, li għandi tifel jew tifla iridu jkunu jafu dawn l-alfabet u n-numri u l-kuluri, meta mbagħad tifel ma jafx jiftaħ lunchbox. Dħalt kinder one, ma jafx joqgħod bil-qeda sew ma' mejda. Daw huma activities importanti li għandhom isiru qabel ma tikteb. Għaliex? Għax qed issaħħaħ il-muskoli tal-idej b'ċertu aħna ngħidulu lob. L-esperjenzi li għandna nagħtu l-tfal iktar li huma kruċjali fil-edukazzjoni. Ekku. Fimtni ġifieri inut nintunu flashcard ħanżir. L-iskola taħdem għal ġid ta' tfal, mhux għal ġid ta' teachers, għal ġid ta' tfal. Jekk ikun hemm xi ħaġa li jissuġġerixxu l-iskola bħala teacher, headmasters, please take it on board. Nilqakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandna magħna teacher tal-early years, Miss Danika Vella. Nilqawk magħna. Grazzi. U grazzi ħafna tal-ilqajk l-istedina tiegħi. Min qalbi. U llum se nitkellmu ftit fuq l-early years education li jibdew mid-dar. Jisu kif nistgħu nippreparaw ħanejtek it-tfal għad-dinja tal-iskola. Kif x'activities nistgħu nagħmlu bħal qari. Li ovvjament, għax l-edukazzjoni in the first place tibda mid-dar. Eżattiment. Naħseb hija li żjed ħaġa importanti. Eżatt. U mbagħad ovvjament ħadkompli intendi mid-dar ma l-iskola. Ġifieri dun nimxu jitfit. Dik ħaġa naħseb importanti li bħala ġenituri rridu nżommu f'moħħna meta tfal ikunu deħlin l-iskola. Nafu li tfal ħafna mit-tfal illum saru jkunu childcares qabel, jiġifieri il-mod li jaħdmu childcare għall-iskola jippreparawhom b'ċertu mod ta' li jqogħdu iktar bil-qiegħda ma' mejda, li forsi jaqbdu waqt li kell cutlery jew hekk għalkemm ikun hemm attivitajiet oħra ta' crafts u hekk. Imma mbagħad l-iskola tiġi iktar differenti. Il-ħin u r-rutina tinbidel. Ġifieri forsi f'childcare kienu jorqdu tfal. Eżatt. Ġifieri l-iskola ma jista' u konna speċjalment f'kinder one li ġieli jħossuha twila bħala skola ġieli jkun hemm min jintefa' jorqod. Speċjalment fl-ewwel bidu l-ewwel term tal-iskola. Ġifieri anke bħala teacher tkun ippreparata li dawk jistgħu jseħħu wkoll, ddur magħhom bħala professjonalista tkun taf kif għandek iddur magħhom. Imma kif qed tgħid inti importanti li tfal ikunu preparati għal tal-iskola. Preparati b'ħafna modi differenti u nixtieq nisħaq li mhux ikunu preparat meta ngħidu skola ġejjin għax għall-kidba u ġejjin għall-ittri u għan-numri. Ħafna perspettiva Maltija hija dik li ridħol it-tifel irid ikun jaf jikteb, irid ikun jaf jaqra. Nirringrazzja ħanin Alla li issa qed tinbidel naqra kif tgħidhaw it-trend jew l-imħuħ tal-dak qed tinbidel. Imma ikun hemm fejn insibu xorta min jaħsibha b'dak il-mod. Ifhimni jiena nissuġġerixxi l-ewwel ħaġa li bħala ġenitur l-ewwel ħaġa tkun taf fejn liema skola ħadd ibagħthom. U żgur. Ġifieri jekk hux hemm il-gvern, hemm il-privat, hemm l-indipendenti, hemm fejn ħadd ibagħthom, jiena nemmen li kull skola għandha t-tajjeb tagħha u kull skola għandha id-downs tagħha, l-ħażin ukoll tagħha. Però l-importanti li tkun taf fejn ħadd ibagħthom għal punt biex inti tara it-teacher jew tal-iskola kif timxi rigward forsi r-rutina, rigward programmi tal-litterizmu, ġifieri fuq il-qari u fuq il-littri li qed insemmu biex aħna ma naġlux qabel it-tfal meta nkunu d-dar. U żgur, u naħseb anke jekk hix English speaking jew Malti speaking. Eżempju tal-gvern hija ħafna drabi li jibdew il-Malti bħala lingwa, ġifieri bħala ittri jibdew bil-Malti, u tal-Knisja u nimmaġina naħseb anke dipendenti jibdew fuq l-Ingliż. Ġifieri jekk inti tkun qed tagħmel affarijiet id-dar li qed tallimhom speċjalment aħna nafu b'daw il-videos online x'nuruhom li ħafna minnhom huwa bl-Ingliż. It-tfal il-lingwa Maltija qed nnotaw li ġifieri naqset ħafna, speċjalment fl-iskejjel qed narawha ħafna li naqset. It-tfal jiġu bl-Ingliż preparati, fimtni, ġifieri li xi kultant ikun hemm challenge biex inti ddawwar kif konna nitkellmu qabel. Ma tista' hija aktar diffiċli għat-tfal u anke naħseb għal kull uman li bl-Ingliż jgħidu you cannot
it's very difficult to unlearn what you have you've already learned. learned. Fimt? Okay. Hija aktar diffiċli. Inti taf li ħatamelek u hija diffiċli biex nitwistja mod ieħor. Żgur anke lina l-adulti di naħseb huwa. Ġifieri naħseb wara it-tfal, għalkemm it-tfal naħseb huma wkoll kapaċi ta' ġifieri għax il-moħħ żgħir ikun għadu qed jikber u hekk u ġifieri. Imma dik hija importanti ħalli inti jekk inti tagħmel xi activities id-dar, speċjalment ħanerġa' ngħid fuq il-littri li nsibu ħafna, ikun hemm min qed jgħallimhom bl-alfabet, bl-isem ta' littra. Okay, bħal meta ngħidu A. Ħafna drabi hekk fl-iskejjel qed jintgħallem ħafna il-phonics ngħidulu bil-ħoss ta' littra. Ġifieri hemm qabża. Mhijiex qed ngħidu li hija ħażin li huma jkunu jafu l-isem ta' littra għax huwa xejn għax dak huwa l-alfabet li fil-fatt fiktar il-qudiem year 2, year 3 dak jibġi mgħallem ukoll. Okay. Fimni? Imma fil-kinder jibdew bil-ħoss. Tal-itla. Allura inut li tkun ilek tellhom l-songs ta' ABC u mbagħad jiġi da tgħidlu Okay. Taf kif isu t-tifel jew t-tifla. Għalej dik tkun A, mhux Eżatt, u jgħidulek, no miss, jew le ta' dik A. A for apple, mhux U huma tfal jkorreġuk, m'għandhomx problema biex jkorreġuk, ġifieri. Ġifieri dik hija importanti li nimxu u naraw u dan again l-iskejjel għandhom programmi differenti. Jekk forsi nistgħu semmihom eżempju hawn min juża Read Write Inc. Okay. Hawn min juża Jollyphonics. Ġifieri dawk ukoll kif jiġu malma fi klassi, il-programm ikun differenti. All right. Ġifieri Jollyphonics għandhom programm. Kemm jista' jkun? U tajjeb li kieku l-iskola qabel ma jidħlu jkun hemm normalment ikollhom il-laqat il-parents. Eżempju meta nagħmlu xi ħaġa ħanejdulhom dejjem minn qabel kif ħajjiġi mallem u hekk fil-brief li ġifieri imma at least ikollhom idea u ngħidulhom li tipo m'hemmx għalfejn taġġel li huma jridu jkun nafu l-ittri kollha għax xejn. Jiena to be fair iktar nippreferi jiġu ma jafu xejn. U qed nimwinjawhom ftit, fimtni mhux impossibbli mhux ħajkunu ma jafu xejn. U le. Imma biex inti ma mhux ikun qed jitgħallem mod id-dar, għalba oħra, imorru għand in-nanna. In-nannu. Qed noħodha mill-esperjenza dan, ġifieri jiena it-tifla eżempju tgħid, le nannu mhux hekk, jiġifieri mhux hekk, għax huma jkunu tagħlmu b'mod differenti. Ma tihomx tort ukoll ġifieri. Imma hija importanti li naraw kif ikun qed jiġi mallem fil-klassi ħalli aħna nimxu jitfid u mbagħad id-dar. Tajjeb. Qed nieħu gost li semmejta din tal-alfabet li kważi tippreferi li ma jkun jaf xejn milli illa li xinħoss li llum il-ġurnata jisu saraw ħafna pressure li kemm jista' jkun kważi mitwelejt irid joħroġ jaf l-alfabet, jaf ix-shapes, jaf il-colors u dinja ħafna pressure u stress inħossina. Stress żejjed kemm fuq it-tfal u kemm fuq il-ġenituri. Għax jekk illhom din taf li diħel l-iskola u dat hija tħoss li għandu xi ħaġa ħażina forsi għax ma jafx l-alfabet kollu. L-om ħatkun stressed, it-tifel jew it-tifla ħatħoss li l-om hija stressed u nemmen li jkunu qed jassorbu dak l-istress ukoll it-tfal. Eżatt. Le, huma ifhimni tħoss ċertu bħala teacher xi kultant ikollok pressure ukoll li tgħid tisma' rrid inlaħħaq ċertu affarijiet. Imma inut li jiena ħanitkellem jiena bħala li ma jien li għandi tifel jew tifla iridu jkunu jafu dawn l-alfabet u n-numri u l-kuluri, meta mbagħad tifel ma jafx jiftaħ lunchbox. Dħalt kinder 1, ma jafx joqgħod bil-qeda sew ma' mejda. Fimtni, huma affarijiet li iktar skills nippreferi li speċjalment f'kinder 1 li first term jien nħobb naħdem ħafna iktar fuq skills. Life skills. Skill, mhux għax ma nagħmluhomx tagħla il-dawwek, imma li iktar kapaċi jinżaw iż-żarbun. Jilbsu ġakketta waħedhom, jilbsu l-basket. Inti tiftakar bħala tgħidlim eżempju u hija billi tgħinu naqa' fajn. Imma jiena m'għandix tifel wieħed fil-klassi. Jien għandi tużżana u hawn min ikollu naqra iktar. Ġifieri immaġina nkun irid inlibes il-ġakketta ta' kulħadd, irid inlibes il-basket kieku kulħadd daw l huma activities importanti li juruhom kif iddaħħal iż-żarbun li mu left li mu right. Fimti, għandek iktar
ħatejnek iktar id-dar inti, għax tħaffef iktar Għax anke tħaffef tifel tħalli indipendenti. Eżatt. Fimtni? Milli rrid noqgħod intambarlu fimtni? Eżatt. Dawk għandhom umorhom sħiħ. Jerwan ħajerġgħu jirrepetiw, jertu ħajerġgħu kol ħajibqa' dej. Ġifieri importanti li jsiru f'kinder alright, però jiena l-iktar li nara dawn is-skills iktar huma importanti kif nolli qalzit meta mmur it-toilet. Kif nimsaħ ruħi sew, fimtni? Ġifieri Li kollha jirrekjedu ħin. Huma speċjalment huma waħda minn ħafna policies tal-iskola li ma jaċċettawx tfal ma jkunux lesti għat-toilet. Ġifieri dik nippreferi naħdem dik ħafna fuq sajf, eżempju, minn ikun qed jaqta' neppi jew kif jilbes. Milli ntambar, mhux qed ngħid li huma ħżiena fajn, imma fimtek jiena. naf li alfabet u hekk iżol Hemm affarijiet li għandhom iktar priorità u li nagħmel iżjed sens li speċjalment f'kinder 1. Eżatt, aħna qed nitkellmu għal dak l-istadju ta' bejn 0 to 3, ġifieri li mid-dar. Rridu nedukaw it-tfal biex jidħlu l-iskola, ġifieri l-iskola mhijiex just ABC 1 to 3, anke daw il-life skills ta' kif tilbes iż-żarbun. Għax fil-verità kif qed inti bħal cooking l-iskola wkoll. Tinduna tarafhom it-tfal min jagħmel mal-parents id-darojek għax il-qagħda tagħhom iva anki sempliċiment il-Play-Doh. Il-Play-Doh hija vera importanti, speċjalment anki għal cutting skills. L-ewwel ma tibda bi Play-Doh jafsu, fim ta' xkarta lihom bilitihom karta u jqasqsu. Ġifieri minn hemm dawn huma activities importanti li għandhom isiru qabel ma tikteb. Għaliex? Għax qed issaħħaħ il-muskoli tal-idej b'ċertu aħna ngħidulu lob, imma it-target ta' għalliema jew parent tkun differenti, kemm it-tifel qed jieħu gost, qed jilgħab, imma il-lejm tiegħek qed ikun li inti qed waslu għal dik biex fl-aħħar mill-aħħar jasal ħaġa ġoħra. Okay, all right. Istrara ġifiera kemm hawn activities li nistgħu nagħmlu d-dar, issa Play-Doh jien meta ntijulu t-tifel jixel jisni tajtu ma jisfen, teżor, eżatt. Ġifieri, u fil-verità joqgħod ħafna iktar kwiet milli kieku fajtu bil-qiegħda u ngħidu din pereżempju tinsix l-attenzjoni, m'hemmx. L-attenzjoni eżatt hemm. Fil-kien U nħoss li jżidu l-attenzjoni, meta jagħmlu oġġett bħal terapeutika, ħafna, ġifieri hija mis-sensory issues tagħhom aw di. Jiena fil-ħajja ta' teacher dejjem tal-missieri propja għall-emilu, vera ma' sens. Jgħidlek avoid the 3 L's. Lectures, if you lecture, l-attention span tagħhom. Avoid the lines, long lines, għax ta' tagħmel activity, physical activity, mhux ħajjistenna, you have to group them in 2s, in 3s, fimtni? U laps ġifieri bħal meta ngħidu fuq physical jqogħdu jduru ħin kollu, you have to do something more stimulating, fim? Okay. U vera bekk tibqa' f'moħħi li ngħid ma' dil-età tittoqgħod attent li ma tidħolx f'dawk il-dax, ħajdejqu. U żgur, nimmaġina bejn 0 to 3 l-attention span ma tkunx twila. U irridu nifhmu li l-attention span ta' dik l-età hija qasira. Ġifieri anke jekk għall-argument nkunu forsi nitkellmu għax dak ma jħodlix ma bil-fors għadu żgħir biex joqgħod. Fimtni, mhux qed ngħidu ħajjagħmel nofsija ma' mejda jiekol, forget it. Fimtni, ġifieri anke il-break ikun a quick one, 5 to 10 minutes li jieklu jekk joqgħodulek naqbel qiegħda. Fimtni, għax kultant naħseb nistennew ħafna minnhom dat tfal. Ġejlu x'tija jien li joqogħdu bil-qiegħda għal xi nofsija sija. Li jkunu jafu kollox li jekk ħanaqrawlhom ktieb ħajoqogħdu hekk u jisimgħu. Qas aħna ma noqogħdu hekk fil-verità. Tantaw dawn il- kif tgħidlek disabilities u daqqa xekk u għax ADHD, daqqa autism. Li irridu impoġġu naqqa bil-qiegħda, nikkalmaw ftit, ngħidu isma'. Għax xejn kollu jimmolla ma kemm għandu żmien. Mhux qed ngħidlek li ma niftħux moħħna jew għajnejna għal ċertu affarijiet, imma ejja nieqfu naraw x'hemm u x'memx u mbagħad naslu to conclusion biex ma qogħdux naġġu. Illum il-ġurnata jgħidulek hija ma doffi kulħadd, kull min tisma'. Ġifieri jaf ikun ċuċata, jaf ikun taf kif mixej li huwa proċess li jridu jgħaddu minnu tfal. U taf dik l-età wkoll danika. Aħna llum il-ġurnata jisna mġiena l-adulti. Ġifieri jiena ġieli ngħid kważi qas impoġġi bil-qiegħda kif nippretendi li t-tifel tiegħi ħajpoġġi bil-qiegħda u joqgħod relax. Jekk qasni li met jara hekk. Għax jiena nkollu għoddejjem minn ħaġa l-oħra
dan qed jara li ovvjament dawn kif li jaraw marita lilna u jisimgħu. huma l-mera tagħna, ġifieri jekk dan qed jara li minn ħaġa l-oħra u m'għandix kwiet u kważi qas għandi sabar bil-qiegħda biex niekol, tat-tifel ħajamel bħali. Eżattament. Ġifieri dik nżommu ħaġa moħħna wkoll. Hija diffiċli. Il-ħajja tal-lum saret wisq minn ħaġa l-oħra. U kif konna qed ngħidu b'żewġ titfal id-dar differenti milli jkollok wieħed. Ġifieri l-ħin ħattati iktar forsi tkun iktar bwieħed, ġifieri hija noqogħdu attenti forsi għall-attitudnijiet tagħna li nagħmlu ma' tfal. Fl-aħħar mill-aħħar aħna umani. Ġifieri ma nistgħux jekk ħanimxu eżatt bil-kidba u by the book biex ngħidu kif ngħidu bl-Ingliż. Mux hija realtà, imma hemm affarijiet li nistgħu nippruvaw nagħmluhom u nevitaw ċertu affarijiet oħra li nevitaw li nkunu għamilnihom ħsiena forsi. Eżatt. Ifhem, pereżempju id-dar nemmen ukoll il-lingwa naħseb hija l-iktar ħaġa importanti li l-bażi tagħha ħatibda mid-dar. Eżatt. Ġifieri il-lingwa naħseb ħaniżviluppawha ħafna milli qed nitkellmu magħhom ta' kuljum minn meta jkunu żgħar. U li naqraw, forsi tista' tgħidilna inti xi tips fuq il-qari u fuq kif inkellmuhom it-tfal biex il-lingwa dejjem tiżviluppa bl-aħjar mod possibbli, ovvjament. L-ewwel ħaġa irridu naraw li ma lingwa ħadd intuża mid-dar. Jiġifieri, hawn min jgħidlek jiena bħala ħankellmu bl-Ingliż u r-raġel ħajkellmu bil-Malti. Tajjeb, ħafna qed iddaħħal żewġ lingwi, imma tkun ċerta 100% li dejjem qed tkellmu b'lingwa li għażilt inti. Okay. It-tfal huma kapaċi ta' dileta li jitgħallmu lingwi differenti. Okay. Studju sal ġifieri anki up to 5 languages huma kapaċi ġifieri min ikollu bħal barranin, ikollu xi ħadd Malti, jew u xi ħadd Bulgari, u xi ħadd Ingliż, u xi ħadd it-tfal kapaċi ibidlu li naf li namma met inkellem bil-Malti u mal-papa bl-Ispanjol eżempju. Huwa jarfuha l-lingwa tingħaraf. Jiġifieri għalhekk irridu noqogħdu attenti x'lingwa. Issa aħjar tgħid li isma' ħanużaw il-Malti, mhux qed ngħidlek ma nitkellmux bl-Ingliż. Imma speċjalment ukoll meta nkunu qed nitkellmu Malti jew Ingliż, meta tibda titkellem tgħid is-sentenza, ibdija b'lingwa u spiċċa bl-istess lingwa. Okay. Jiġifieri mhux ċikultant hija diffiċli għalina, ċertu kliem huma bl-Ingliż. U plus li isek ma' tfal ma nafx x'inhi tħossok iktar komda titkellem bl-Ingliż, isu iktar child friendly l-Ingliż, baby iktar inħossok iktar plus li daw il-videos huma iktar hemm ħafna vokabularju li jifhmu l-tfal, allura aħna tispiċċa tkellimhom bil-vokabularju tkun qed tisma'. Imma eżempju il-sentenzi mkissrin jiġri nisimgħu jew jinnaf Miss, I have the balloon in the camera għall-argument. Dik, x'lingwa di, x'inhi di lingwa? Il-Malti qed jintilef. Ġifieri tajjeb li kieku d-dar inkellmu ħafna bil-Malti għax l-iskola qed tkun hemm ħafna English speaking, ġifieri. Jifukaw fuq kollu imma tfal dileta naraw ħafna li jitkellmu bl-Ingliż. Tiskanta kif qed ngħidlek naħseb daw il-videos li iktar saru popolari ikunu iktar familjari magħhom u jistgħu jirrelataw iktar. Dik hija importanti li you choose a language. Okay. So jew jekk bdejt b'Malti spiċċajt bil-Malti sentenza u qed nagħmlu konverzazzjoni, qed eżempju jiena meta naqra ktieb fl-iskola, jekk ikun bl-Ingliż jew jekk ikun bil-Malti, kull mistoqsija ħanejda dik il-lingwa. Okay. Issa insibu ħafna drabi fejn it-tfal ħajsaqsuni bl-Ingliż. All right. Sewwa. Issa jien bħala edukattiċi x'għandi nagħmel? Pereżempju naqraw ktieb fuq kelb. Jew naf Hungry Caterpillar, ħansemmi faċli. Dak bl-Ingliż. Jekk qed ngħidu jien naf qed insaqsih bl-Ingliż, u għalli eżempju jien naf fuq il-kulur, għalli miss ma dak aħmar mhux red, jiena l-għonet qed nirrispondi bl-Ingliż. U ħanejdlu, yes, it is red. Mhux ħanejdlu, no, it's not aħmar. Eżempju, it is red. I'm not going to correct it that way. Yes, you are right, it's red. Ħanerġa' nagħmel enfasi fuq il-kelma red. All right. Ħafna darba ħajbqa' lek hekk, jgħidlek ma x'inhi tgħid, imma ħaterġa' tgħidha u ħaterġa' tgħidha ħajjidħol hekk. Ġifieri anke bil-Malti, il-Malti
meta naqraw l-istorja bil-Malti, jien naf il-ktib tiegħi Żina Żunżana, għalihom dik bi. Ħajdu li dik bi. Imma dik miss jew anki kun qed jitkellmu, miss għax il-bi waslet fil-party. Sewwa iż-Żunżana waslet fil-festin. Ġifieri qed nirrepeti u qed ngħidilhom brava jew bravo. Għax huma fehmu l-kunċett wara kollox. Imma qed nerġa' nirrepeti dejjem bil-Malti. Alright. Ġieli taqbiżlek xi waħda. Imma jien tant inkun aware li rrid nagħmel dik is-sezzjoni bil-Malti, allura fimt, diġili anki jinneħenejt ma tofim ma dik il-kelma x'inhi, x'irid ngħid. Nieħu pawża hekk, fimt. Imma dik hija importanti biex aħna dejjem nagħmlu nirrinforzaw il-lingwa li nkunu qed nitkellmu biha. Issa, xedna rigward il-qari. Il-qari per eżempju nibdew minn newborn. Għanti meta tkun pregnant, ħafna anki midwives jgħidulek semmalhom il-mużika, ikun il-baby fil-ġuf, fiż-żaq, jew kellimhom, jew anki taqra storja, inti tħossok naqra funny. Tibda tgħid qed naqrajek b'żaq Darba tgħid kemm daħbija raġel, qed naqra l-istorja tal-wolf. Iva, ħettejnhom ħafna li ġieli anki meta baby jkun ħareġ u terġa' taqralhom ikunu newborn isek hawn min jgħidlek illa taf li qisu warafni jew warafa. Ġifieri hija importanti speċjalment minn meta nkunu żgħar li taqralhom meta tagħti l-eżempju li l-qari huwa importanti li mhux qed jaraw b'mobile jew b'tablet. Eżatt. Li fil-ħajja ta' kuljum illum serna aktar u kważi l-kodba qed jieħdu it-tablet qed jirreplace jew il-kodba li hija sfortuna wkoll fl-aħħar mill-aħħar. Imma il-qari minn l-età daqshekk bikrija hija importanti. U mbagħad anke meta jikbar it-tfal tibda ħażommhom fuqek ħatal mhux talmu prattikalment għax ma tgħidu wara tiddawwar minn hawn taqbad minn inti once li qed iddawwar paġna li hu qed josserva x'inti tagħmel inti u ħajibda jaqbad u ħajesplora kif indawwer se jdawrux lasu l-isfel. Dak huma kollha l-ewwel steps ta' pre-reading ngħidulu. Okay. Ġifieri meta ngħidu pre-reading affarijiet li jiġu qabel ma jibdew jaqraw kodba li jiġu bħala stadju iktar il-qudiem sintendi. Imma li jiena fanġi ktibek li qed iżommu hekk forsi ta' 3 snin. Għadu għat iżommu hekk, waqt jaqleb il-ktibek, m'għandux ngħidulu book handling bl-Ingliż, kif iżomm il-ktib sew, inti ta' 3 snin, at least jaf li għandek iżommu li jdur mix-xelluk mill-lemin għax-xelluk, li pratikalment il-ktib naqbdu mill-kantuniera, mhux. Dawk huma affarijiet li huma importanti eżempju kinder one nibdew kikun inrawmuhom mid-dar. U biex nuruhom li għandna nożdu l-ktib u kif inhu. U tista' ġifieri anke mbagħad naqrawlhom wara, aħna ngħidu l-ħarsetta bil-Malti jew blurb bl-Ingliż u nispjegaw ġifieri daw at kinder level ngħidulhom għal xi ġdid inkiteb, ħajdilna xi ħaġa fuq l-istorja u affarijiet. U jekk nista' nsemmihom ukoll ħafna daw tal-Aġenzija tal-Litterizmu l-aqra miegħi. Issibhom ħafna f'kunsill lokali, f'kull lokali hemm sessions li jistgħu marru għall-qari. Minn jiena tifla ta' 4 xhur kont noħodha, ġifieri u naqbis biha bil-ħajnes il-carrier, ġifieri u llum il-ġurnata li għandha 6 snin ħatalaqhom nara kemm tħobb il-kodba, ġifieri hija importanti li nagħmluhom meta ta' żgħira. Eżatt li tajta minn meta kienet iżgħar naħseb ħadem. Kif se jkun ma jgħaddimx imma nemminx li ma jieħdu xejn. U li tkun parti mir-rutina tagħhom ħajdraw. Imħabba l-kodba tagħha fuq il-qari. Importanti li jekk ħanamlu id-dar ħanażlu kodba adattati għalihom. Alright. Ġifieri nibdew daw il-board books li jkunu mhux li tkun naqra ħoxna. L-istorja m'hemmx għalfejn tkun miktuba aw minn non-word books mingħajr kliem u tista' tgħid l-istorja fi kliemek. Ikun stampi. Eżatt, u titkellem fuq l-istampa. U kif qed ngħidu żomm lingwa li ħatażel u Malti jista' jkun da bl-Ingliż u tiddeċidu tagħmlu bil-Malti. Tista' wkoll. Sakemm imbagħad mhux iktar tard it-tfal ikun qed jarf jibdew jaqraw jgħidu dik mhux qed taqra bil-Malti, ma dik qed ngħidu iktar livell avanzat. U pereżempju tagħmel sens jiena ġieli għamilta, ma nafx xi ħaġa li hija rekomandata li pereżempju l-ewwel naqra jiena aħna nitkellmu bil-Malti. Allura meta jkun hemm ktib bl-Ingliż, l-ewwel naqraħulu bl-Ingliż. Kif hija eżatt. U mbagħad wara ġieli nerġa' nidu tix nagħmluh bil-Malti issa.
Kieku jien naħseb mhux wara nagħmlu. Ma tagħmlu darba oħra. Le, għax that was a session li rajta bl-Ingliż u forsi ħalli għamilt activity fuq u bl-Ingliż, eżempju, jew għamilt enough painting, whatever li taqsam ma da. Imma bat jekk li ħafna drabi kunu jridu jerġgħu l-istess ktieb. Iva, li jkun oġbu. Jafu mbagħad taqraħlu bil-Malti u jgħidlek jew jibda jifhimha taf kif jinduna li tkun qed taqrah differenti għax huwa bil-Malti. Imma naħseb ma tagħmilx ħażin, imma in another session. Ma nerġgħux nagħmilha wara xulxin. Jekk terġa' taqrah, erġa' qraħlu bl-Ingliż għax forsi għadu interessat. Jiġifieri sa dik is-session ideali, mistoqsijiet jew jekk nagħmlu attività relatata wara, anke jekk jiena normalment inkellmu bil-Malti, inkompli bl-Ingliż. Ma l-istess tema tal-ktieb. Jiġifieri jekk nagħmel ktieb plus activity anke l-activity. Iwa tajjeb, għax inti jekk ħadd daħal forsi xi stampi li rajtlek fil-ktieb, jien naf dinosaurs qed nitkellmu. Eżatt, għax dak fuq dinosaurs. Mela let's paint the dinosaur, let's find the dinosaurs in the sand. Mhux ejja nfittru dinosauru issa. Fim tibqa bl-istess vokabularju. U għatajf diletta nużaw kod b'eżempju bħal puppets, jew inkella waqt li nkunu qed naqraw il-kod b'eżempju da użbieħ ukoll. Aw pop-ups għax ġibt ma doffi. Ma pop-up books. Nħdu kontu nieħdu dejjem nżommu frasna leta li konna qudiemna. Mbagħad eżempju meta naslu għal-iktar nistgħu eżempju nużaw flok mal-kodba mal-da. Forsi konna xi soft toys ta' kull karattru u għarrażat bħala puppets, mhux puppet show per se, jiena dik vera sekta komda biex iżidilhom l-attenzjoni fuq il-ktieb. Dik illa li ġieli xi kultant jekk I'm just turning pages. Eżatt, li qed ittihom anke forsi tajthom wieħed kull jiena qed nitkellem fuq klassi. Eżatt. Sta żommuhom intom. Fimt, hemm iktar, ħajkun hemm iktar interess. Għax iħossuhom iżjed engaging għalihom. Involuti fl-istorja. Eżatt. Dik ħad tkabrilhom iktar li mħabba lejn il-kodba l-qari. Fimt, imbagħad kont anke li tuża t-ton, dok użajtu hekk. Dik tagħmel ħafna differenza f'qari. Ġifieri anke l-istorja għalihom ħad tagħmelhom iktar reali hekk, isek qed tirreċta. Ġifieri importanti. U pereżempju ejja nisemmu l-istorja ta' Żina Żunzana. Eżempju tagħmel sens li pereżempju waqt li qed naqra l-istorja, nieħu pawża u ngħidilhom eżempju x'kolor il-libsa ta' Żina llum. Ġifieri dawk huma affarijiet għalkemm huma mistoqsijiet ngħidulhom close-ended li m'hemmx risposta via valihom roża, kien tgħidli ħażin. Huma tajbin, ma sabiħ kieku nsaqsu iktar, allura x'taħseb li kieku jiġri Żina jekk tweġġa l-ġwina, eżempju, ħatasal jew x'ħadd. Askożi ngħidilhom ħatasal x'qed intihom l-answer il-tweġiba iktar taf kif ittihom mistoqsijiet li iġġielhom iktar jaħsbu tfal tal-lum għandna bżonn orsuhom naqra mhux kollox isibu lest. Anki problem solving. Miss, ma nafx nagħmilha. Prova. Dila, jien eżempju żarbun biex jinżaw jilabu fil-software. Miss, ma nafx I don't know how. Prova. Nibda l-iftaħlu ħalqu. Olli l-ulsinu b'ħafna bloba, ċuċata. Imma mbagħad il-miss, irnexxieli. Eżatt, jieħdu pjaċir ħosshom sodisfatti. Ma jekk nagħmel kollox jien, jekk nagħmel kollox il-mama. Mhix ħada. Ħajaslu ma at a later stage. Jiġifieri aktar fuq daw l-skills li ngħid isma' għandhom ikunu aktar lesti. Fuq dak fuq biex jiġri ikunu aktar miftuħ aktar fejn lilhom iktar forsi kuriżità b'dik il-mistoqsija, jew kieku x'ħaj jiġri iktar, kieku inti kif tbiddilha l-istorja. Kif taħseb li ħadd tispiċċa fuq l-aħħar paġna eżempju tieqaf ma tgħidix. Jew fem li iktar ħadd lilhom iktar kuriżità għandek il-kreattività li tidħol mbagħad ma' creative writing, creative fem. Okay. U fimni daw ma ukoll b'esperjenza ġew li jiena qed ngħidhom b'esperjenza. Aħna jiena leket insaqsik biex ovvjament minn għandek forsi minn nistgħu nieħdu kif nistgħu ngħinu tfal tagħna għax jiena nemmen li jekk it-tfal ukoll ikunu qed jistennew ċertu mistoqsijiet waqt li jafu li ħanaqrawhom storja, awtomatikament ħajqogħdu iktar attenti. Ġejdu jaħnu x'ħassaqsina l-mami jkollhom dak l-element ta' kurżità li ħanqgħod attent ħalli issek issaqsini pereżempju xi ħaġa fuq iż-żunżana nkun nista' nwiġibhom. Allura nkunu tinramuhom ukoll skills ta' listening, ta' good listening li hija importanti kemm waqt ktieb u kemm jekk xi ħadd qed ikellimhom.
Eżattament. Ġifieri ara kemm hawn skills li nistgħu naħdmu fuqhom. Forsi ma tantx aħna konixji tagħhom. Anki Imma huma skills importanti. Sempliċement li huma benejdu fuq activities x'jistgħu jagħmlu. Meta aħna niġu għall-ittri biex niftehmu, l-activities qabel li għandhom isiru fuqhom, sempliċement tmur listening walk. Toħroġ bit-tifel barra u tisma' tgħidlu isma'. Mur fi ġnien bi barra gallerija. X'qed tisma'? Ejja nagħlqu għajnejna x'qed nisma'. Dawk qed ikun kapaċi jidentifika ħsejjes differenti. Ġifieri mhux sema' ħoss jew sema' horn, nitkellmu horn. Hornijiet tal-gas differenti, tal-bass differenti. Fimt? Ġifieri tal-żibel differenti fil-għodu. Tal-żibel, tal-ħaxix. Fimt? Diġà qed tagħmel jidentifikaw ħsejjes differenti. Bekk niġu għal meta jidentifikaw il-ħsejjes tal-ħoss tal-ittra differenti. Ma tistax jekk inti m'intix kapaċi tara f'ħoss ta' asfur, ma taf x'inhu kapaċi jaqaf jisma', ma tistax timxi għal next level ta' ittri. Fidi irridu li dik il-bażi tkun soda minn hemm. Inutli noqgħod ngħidulhom imma mbagħad jaf minn hemm tibda toħroġ ikun hemm forsi xi problemi ta' listening ukoll. Li għandek tarraflhom isma' qed ninnota li mhix fimni minn hemm tibda tiftaħal fuq kull persuna. Fimt ġifieri dawn huma attivitajiet importanti ċuċata ma jqumux flus għax xejn minn volut li tista' tgħid isma'. Għamiltek mat-tifel tiegħek jew tifla. Istra qed iġieni nirrealizza kemm hawn affarijiet sempliċi li nistgħu nagħmlu. U jekk illum jekk tfittex li fil-verità iktar milli nkunu qed nagħmluhom l-akkademja, nkunu qed nagħmluhom skills, għax inti li qed tgħidlu ieqaf isma' dal-ħoss eżempju ġej tal-gass. Eżatt. Ta' x'inhu tal-ħoss? U qed jitgħallem jieqaf, jisma', josserva u joqgħod attent. Diki. Ara kemm huma importanti dawk l-skills li awtomatikament jekk dan poġġejtu bil-qiegħda ġast qed ngħidlu kif qed inti mhux qed tagħmel sens għalih. ma mitlux kuriżità, ma nqatlux kuriżità, jiena ġast poġġejt bil-qiegħda ħalaw biex ħelġa dillum. Fimt ġifieri in a way nista' nifhem ukoll għalfejn naħseb li ħafna forsi ħafna tfal jiġu labeled ukoll. Għaliex ċertu skills tant moħħna, tant sirna focus naħseb li mhux ħażin sa barra ta' wkoll. Imma li it-tfal ikunu jridu jitgħallmu kemm jista' jkun affarijiet f'dawk it-3 snin. U mhumiex jiena mhux mod ngħidlek mhumiex importanti. U le kollox importanti, imma iktar affarijiet qed immorru step 3 qabel nimxu fuq step 1. Eżatt. Eżempju ħaniedu fuq kidba. Kemm hawn min irid jara jaqbdu l-lapes f'kinder 1. Jien nibda ngħid imma jekk inti dat-tifel mhux kapaċi Play-Doh. Jafas il-Play-Doh, jagħmilha ballun, jagħmilha salzeb, dudu, whatever. Jekk mhux kapaċi m'għandux dik is-saħħa, kif ħadd tippretendi tifel ta' 3 snin qed ngħid tifel ma rridx minn dak ta' u le qed niġġeneralizzaw jaqbad lapes u ħajamel il-forza u s-saħħa il-ponta mal-karta. Kif anki sempliċement krejon ta' nindunaw kemm hemmx saħħa fil-grip ta' krejon, tgħidli tifel ma jafx ipenġi jew jħażżes. Hija jkun hawn tfal li mhumiex għaliex. Għax titittihom qabel kif qalet Miss Rita fl-aħħar fil-dak daw it-tip ta' activity sensory, ir-ramel, anything, ross, jekkux water play, li huma kapaċi jieħendiljaw affarijiet, hemm affarijiet ta' muskoli. Għax inti anke biex tikteb, irid ikollok posture tajba, saqajk mal-ard darek ma' siġġu, idejk fuq il-mejda ma sax tkun hekk fit-tarf. Huma affarijiet skills li ovvjament titgħallimhom jew tkun aware tagħhom iktar ma tikber. Imma jekk daw l-affarijiet m'intix kapaċi tagħmilhom daw l-sensory activities ma' din l-età ma tistax imbagħad tippretendi jiġi year 1. Ġieli jgħiduli il-lamis ta' dak mhux kapaċi qiegħed 5-year-old. Imma għaliex għax ċertu activities ma sarux biżejjed forsi jkunu saru ta' ma biżejjed dawk huma l-iktar importanti fil-kinder isiru, mhux li niġi ntih coloring page. Tara. Mut injuż ħantih coloring page, in-nota tfal ta' 3 snin. Fejn jipenġu? Ipenġu eżatt mal-lajn. Allura nibda bil-intih waħda vojta.
ħalli ħażżis ħanara biex ħajoħroġ. Issa nbilu inti fine line, mhux qed ngħid li drawing books huma ħżiena, ma ta' din l-età ma tagħmilx sens għalija. Ħalli qiegħed hemm u forsi di tiħażżes u imma tieħ blank paper. Ħatara biex inti tkun qed Il-punt tagħha huwa li hu qed jagħmel fine motor skills kif jaqbad il-krejon. Iktar mill ħajpinġi xi ħaġa dik l-età artistika biex niftehmu. Mhux ħadd pretendi ħajkun hemm l-scribbling u hekk dik li tedar, scribbling u tħażżis u hekk ħajkollok mhux ħajkollok. Ikun hawn li ġieli ngħid il-aħwa dat-tfal kemm ipenġu sabiħ, imma għaliex naħseb tant iġeluhom jew jaqbdulhom idejhom ma nafx isir, ma nistax niġġudika, imma ma tagħmilx sens għalija li tifel ta' 3 snin ikun vera qed ipenġi daqshekk puliġolajn. Ġifieri jew forsi ikollu taf kif an extra bħal meta ngħidu għandu xi ħaġa aħjar. Skont l-età tifhem li ċertu affarijiet mhux ħajaslu għalihom dak it-tfal għax irid jgħaddim il-proċess ta' qabel. Rridu noqogħdu naqra attenti. Ġvera kemm hemm activities li huma iżjed importanti milli pereżempju nitfawlhom drawing book u mpinġu bħal play-doh nimmaġina. Il-cooking sempliċement qed tgħid in-numri. Qed tgħid ħanitfgħu kemm ħanitfgħu cups jew 1, 2, mela qed tot. Mingħajr ma qed tagħmel ara 1, 1, 1. It-tfal, you have to put it into context. Ma tistax turi ħara dak il-1, all right, 1, imma kif inu reprezentat il-1? 1 farloċ, 1 miktub M, 1 as 1 number, 1 dot on a number frame, għax mbagħad jitlu affarijiet. Jiġifieri mhux inbilqed nurik il-1 u taf tiktbu hekk. Tkun taf is-sens tan-numru x'inhu, x'qed jurik, għax mbagħad tibda minn big and smaller number, you put them in order, hemm ħafna li tidħol mbagħad mhux se nidħol daqshekk id-dettall. Le għax aħna qed nitkellmu fuq u anke eżempju sempliċement toħroġ barra bil-karozza dawra, jiena li tifel era sejrin il-birgu. Għaliex, ġieli wara weekend meta f'circle time insaqsuhom x'għamiltu, fejn mortu? Mort il-baħar. U fejn mortu baħar? X'ismu nibda ngħidulhom eżempju naf baħar Radira, Rinella, Marsas. Għadi la jibqa blank, u bat tistib xi wieħed għax taf miss fejn morna. Ikunu naħseb parents li they discuss and iridu ninvolvuhom iżjed għax forsi xi kultant naħseb illi ma ngħidulhomx il-post intu dak għadu żgħir. Ma tajjeb inbilli qed tgħid isma' x'tax ħanamlu llum, ħammorru l-birgu, ħammorru hemmhekk u ħanamlu hekk hekk. Naħseb ġibi aħna nikkomunikaw magħhom, qisni jiena nikkomunika miegħek. Jiena specialment we underestimate them, xi kultant nippruvaw nissimplifikaw. U ma tużax baby talk. All right. Dik importanti. Okay. Ġieli nisimgħu għax jiena nieħu l-bumbu d-dar. Jiena nibda ngħid, iva nieħu naqra botil eżempju ta' fimt hija dawk għax jagħmluhom baby xi tfal, put il-lajn anke speċjalment bħal gażaża. Ġieli ssib ta' 3 snin għandhom qed joħduha. Alright, forsi nifhem, ma eżempju dik xi ħaġa li kieku jien f'sajf diħala l-iskola ma nibda naqta' ħielu. Okay. Gażaża u biċċa. X'jiġri? Jista' jkollok bikki li jkun irida qabel jitaq l-iskola. Mhux hekk. Ġieli ssibhom fil-basket tal-iskola. Jiena mhux ħantihom biex insoddu mbagħad. Eżatt. Li plas li l-Mark li ġor. Għażgura xi ġara ħafna. Min hemm u hekk sempliċement qabadhom. ċuċċata li forsi bħalahom tgħid imma miskin dawk huma li lest għal-kinder, fimtni, mux li għax moħni li nikteb u naqra u jara l-letters u għax jafom, ta' kolla jafom. Mbatt tiġi f'punt tgħid imma x'vera jaf, jew għalhom xi tfisser li meta tgħid li jafhom miss. Fimtni? Kif tafhom inti d-dar mod, kif tafhom kif suppost qed jafhom l-iskola mod ieħor. Fimtni? Hemm ħafna ma xi iddur ta' ġifieri. Imma naħseb jiena ħallejtni hekk għax vera kienet interessanti. U miktar affarijiet imma. U le kieku naħseb ikollna fl-ġimgħat ngħidu għax istrina dan is-suġġett rid niddiskutih u xtaqt niddiskutih miegħek għax naħseb illi u kif iddiskutejni ftit Marita wkoll imma inti bħala forsi teacher tal-kinder tkun tista' tgħid li iktar xettara u isek tixtieq li tfal ikunu preparati mid-dar qabel li jiġu għandek. Għax istra inħoss illi
Ħanejtek, mawx bizzejiet informazzjoni u tax fil-verità jek tfittex issib, imma forsi mawx bizzejiet awareness, ħanejtek iktar mill mawx bizzejiet informazzjoni, x'informazzjoni naħseb qegħdin nerqu fiha. Irridu nfittxuha u rridu nkunu aware tagħha, naħseb dik hija l-iktar importanti. Mawx bizzejiet awareness ta' x'l-aħjar bl-aħjar mod li nistgħu nedukaw it-tfal. Kif qedlek hawn ħafna min jaħseb akademja ħalli jidħol l-iskola, jgħaddi mill-eżamijiet, jiggradwa, meta hija importanti, hija xi ħaġa importanti jekk speċjalment it-tfal iriduha u jridu karriera li tirrekjedi l-akademja għax mhux bil-fors ikunu jridu hekk after all, però il-life skills huma importanti wkoll. Hemm eżempju manki waqt ninnota it-tfal m'għadhomx jafu daqshekk jilagħbu. Veru. Naħseb intu ħafna tablets u ħafna mobile jew quddiem television. Ma dik is-social interaction ta' bejnietom jew kif nilab bil-goff nidħolek m'hemmx ċertu qabel konna nlagħbu f'ċemplis bejn kif stufa jew hekk nafu kif nistgħu ndawruha jew nagħmluha b'xi ħaġa. Il-logħob fit-tfal vera naqas minnu daħal di-teknoloġija. Eżatt. Għax naħseb ukoll illi l-istess kien hemm dik il-conception li t-teknoloġija ħabba ċertu educational videos, educational apps, qed nsemmi dawk li huma truly educational, x'imbagħad hemm recreational ones. Sewwa. Imma allura ngħidu għax dawk ħajjitalmu minnhom, imma ninsew illi mill-logħob hemm ħafna fine motor skills u life skills li tfal jitalmu. Isna forsi l-logħob kif tkellimna ma' Marita fil-podcast fuq il-logħob, noħduh for granted. Naħsbu li jisu huwa just relax time, chill time għat-tfal, mentri fil-verità. It's their work, It's their work. U vera jkunu għedin jitalmu. Ġifieri they need the time to play. U ħafna skills minnu. U kol eżempju anki aħna meta nippjanaw outing skola. Għax inti ħatorihom video orrajt, nkunu qed nagħmlu dinosaurs, għax nara dinosaurs tattivelaw. Ma nistax noħodhom outing fuq dinosaurs, imma bħal ta' farm, kemm sabiħ li toħroġ inti barra mill-klassi u toħroġ out of your context u qed tagħmilhom il-lesson barra. Meta qed jaraw l-annimal ta' vera, sembili ngħidlek dak sufi. Jew dak kif ħajjifhem? Kif ħajjifhem is-sensi speċjalment jew bħal ħnieżer li jinten jew jgħixek qed tarhom. L-esperjenzi li għandna nagħtu l-tfal iktar li huma kruċjali fil-edukazzjoni. Ekku. Fimtni ġifieri intu nuru flashcard ħanżir mhux qed mhux Jarah irid jesperjenzah, kif qedlek ma jistax posti jew live. Eżatt, ma jistax nagħmlu kollox hekk għax hawn Malta forsi naqra aktar limitati. Imma saraw ħafna. Saraw ħafna postijiet hekk u saraw ħafna wkoll għal min forsi jaqta' qalbu tal-Messi Play. Saraw ħafna postijiet għax Messi Play jaqla. Imma ħafna postijiet, inti għandek il-Little Bubbles, tagħmel sessions fis-sajf u xek, u tagħmel f'xi holidays ukoll. Iva u les kont il-ċirkostanza tal-rutina. Ġifiri għaw ħafna, inti tagħmel forsi għal-min qed jismana u forsi joqgħod in-naħa tas-sawt, inti tagħmel sessions tal-Little Bubbles, tagħmel ħafna Messi Play, reading, ġifiri jekk forsi il-ġenituri jħossuhom li mhumiex kreattivi biżejjed biex jagħmlu daw it-tip ta' activities. Għaw ħafna activities li qed isiru f'postijiet fejn apparti li qegħdin jiġu esposti għal dat tip ta' Messi Play u ħafna fine motor skills, qed jisviluppaw ukoll is-social skills għax jiltaqgħu ma' tfal ta' dik importanti ħafna. Speċjalment jekk it-tfal ma jkunux imorru child care u forsi jqogħdu mal-mothers, which is fine. Tagħmel eżatt. Imma ħatejnhom iktar biex jinterattaw ma' tfal differenti. Ifimni, il-Covid ukoll tefat naqra it-tfal lura, ġifieri, u dawk it-tfal li konna fi żmien l-iskola bil-maskla, speċjalment, batejna ħafna fuq daw tal-itri, ma kienux jaraw kif nagħmel il-ħalqin bil-mask. Mela x'inhom? Huma batew ħafna u notajna ħafna tfal bl-speech problems li kellhom f'daw sentejn tliet snin. Iva, hemm ħafna tfal li batu bl-speech ħabba Covid. Ġifri, mux ġast is-smieħ, għara kemm importanti u koll, literalment konsistenza kollha. Kollox jaqqat. Grazzi ħafna Danika ta' din tal-istudentni. L-informazzjoni vera interessanti li qsamt magħna.
vera, m'għandix biżejjed kien biex ningrazzjak għax nemmen li ħriġt f'punti vera importanti li l-ġenituri li ħajsimgħuna żgur li ħatejnhom ukoll jażlu iżjed attivitajiet adattati għat-tfal tagħhom Eżatt. milli forsi ikunu Nżarħulhom rashom Eżatt, id-diddi ta' fissazzjoni eżatt. kif qed ngħidu fuq kidba u ittri u Eżatt. numri għax fl-aħħar mill-aħħar it-tfal biżmien jiġu. Oh, mela, kulħadd. U għajnuna ħajkun hawn. Eżatt. As long li taħdem jitfit ma l-iskola. Dik l-importanti. Għax l-iskola di hija importanti. L-iskola taħdem għal ġid ta' tfal, mhux għal ġid ta' teachers, għal ġid ta' tfal. Jekk ikun hemm xi ħaġa li jissuġġerixxu l-iskola bħala teacher, headmasters, please take it on board. Għax aħjar titranġa meta tkun għadek żgħira milli tasal year 6 u konna nagħmlu repeater fil-year 6. Eżatt, Għax il-moħħ ikun diġà imfassal lest. Ekku. Għadu żgħir nistgħu Nistgħu ngħidu nagħmlu ħadd. Grazzi ħafna Danika. Grazzi lilek. U grazzi lilkom li segwejtuna.